Min ġie għat-tieni darba u min ilu snin jiġi kull 3 xhur. Din ir-realtà li sibna fiċ-ċentru ta' trasfużjoni tad-demm fi Gwardamanġa fil-Jum Internazzjonali tad-Donaturi tad-Demm. Jum b'appell ċar, tistenniex sakemm issir disgrazzja, inx tista' tagħmel. Għati id-demm, għati issa, għati spiss. Hawn iltqajna ma' Mario li ta' 117 donazzjoni ta' demm. Bħala infermier l-isptar jara din ir-realtà mill-qrib. Allora meta nara dak il-pazjenti jiena bil-ħtieġa li ntuhom id-demm, iktar inħoss qalbi tqanqal għal daw in-nies, tfal, jiġifieri m'hemm xeta, plas li jiena ners ngħinhom bħala x-xogħol tiegħi. Meta nwaħħal dik il-borża demm jiena mal-pazjent u ngħid jiena wieħed milli nagħti mid-donaturi, iktar inħoss dak is-sodisfazzjon li tagħti id-demm lil daw in-nies bħala karità. Min-naħa l-oħra Filip ġie għat-tieni darba wara li ftit xhur ilu kien impressjonat u laqa l-appell li infermiera waslet fuq il-mezzi tax-xandir. Qabel kont nibża u qbadtu ġejt. Imma dak li jkun m'għandux għalfejn jibżax. M'inti ħadd tagħmel xejn. Naqgħod ingiża żejru. U toqgħod naqra relax tara t-television sakemm jaħdulek id-demm. Il-bqija ma tħass xejn. Manuel ilu snin jiġi darbtejn fis-sena. Ifhem sodisfazzjoni biex ngħin minn naqra l-nista l-ħaddieħor. Ifhem kull min qagħد ingiża u dak li jkun ngħidlu jiena esperjenza sabiħa, is-sodisfazzjoni li tħoss huwa xi ħaġa titprova. Paul ilu ma 12-il sena jagħti id-demm u issa l-platelets. Jekk jista' jkun jiġi kull 3 xhur. Biex tgħin il-ħaddieħor, isek qed tagħti karità tal-flus, qed tifhem għax id-demm huwa prezzjuż iżjed bil-flus. Iċ-ċentru ta' trasfużjoni tad-demm f'sena ikollu ma' 23,000 reġistrazzjoni. Numru li għalkemm tajjeb mhux dejjem ilaħħaq mat-talba ta' medja ta' 50 borża demm kuljum. Demm li l-iktar mitlub huwa tat-tip O negative għaliex jista' jingħata bħala donazzjoni lil pazjenti tat-tip ta' demm differenti kollha. Il-pass li jmiss ċentru ta' trasfużjoni tad-demm huwa ċerimonja fil-Palazz tal-President il-Belt fejn jingħata ħajr lid-donaturi tad-demm, ċittadini komuni li fil-ftit tagħhom huma eroj li salvaw il-ħajjiet ta' bosta pazjenti.